L-ebda żblokk bejn il-Gvern u tobba wara li dawn tal-aħħar kienu ddeskrivew bħala too little, too late, ftit wisq u tard wisq, l-istandards li ħabbar il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern waqt konferenza tal-aħbarijiet. Hekk kif pajjiżna reġa' sab ruħu b'aktar minn 200 każ attiv tal-virus f'temp ta' ftit jiem, it-tobba u l-infermiera jinsabu frustrati u rrabjati għal mod leġġer li jidher li bih qed jindirizza s-sitwazzjoni l-Gvern. U issa wara jumejn ta' diskussjonijiet li ma waslu mkien, it-tobba se jibqgħu għaddejjin bid-direttivi li kellhom pjanati. Il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Martin Balzan saħaq li l-Gvern baqa' jwebbes rasu li jkompli għaddej bl-attivitajiet tal-massa mingħajr regolamentazzjoni effettiva fl-isfond tan-numru dejjem ikber ta' każi tal-virus. In-numri ta' COVID li għandna bħalissa huma għoljin. Huma fost l-ogħla fl-Ewropa huma kważi daqskemm kellna f'April meta kellna il-lockdown. L-aħħar ħaġa li nistennew biex il-ħadd tiġi f'moħħu li jagħmel attivitajiet tal-massa kif qed jipproponi l-Gvern. B'regoli mimlijin toqob li wieħed jevadihom faċilment ħafna. Aħna qed ngħidu m'għandux ikun hemm attivitajiet tal-massa qabel ma tiġi taħt kontroll l-epidemija preżenti tal-COVID. Martin Balzan spjega li d-direttivi li qed tagħti l-assoċjazzjoni jeffettwaw l-aktar affarijiet mhux urġenti b'interventi li mhux ta' għaġla jkunu posposti bħalma kien isir fix-xhur li għaddew. Il-President tal-MAM esprima tama li l-Gvern jiftaħ għajnejh għar-realtà tal-lum biex ikun jista' jinstab xi tip ta' kontroll fuq il-firxa tal-virus u biex ikunu evitati aktar azzjonijiet. Nisperaw li l-Gvern jara d-dawl u ma jwebbis rasu, sfortunatament mbagħad konna jew intawluhom jew neskalaw. Id-direttivi li se jidħlu fis-seħħ mill-ħamis jinkludu l-eluq tal-bereċ u l-polikliniċi, il-posponimenti tal-appuntamenti tal-outpatients f'Malta u f'Għawdex, kif ukoll il-posponiment ta' operazzjonijiet mhux urġenti u ultrasounds tal-appuntamenti tad-diabete u appuntamenti mediċi oħra. Fl-istess qarrija li ta' dettalji ta' direttivi, il-MAM appellat li tobba li jistgħu jgħinu fis-swabbing centers u fl-eżerċizzju tal-contact tracing biex jersqu l-qudiem hekk kif il-ħaddiema f'dawn l-oqsma qed ikunu mobbija b'ħafna xogħol kawża ta' numru kbir ta' persuni li qed iċemplu biex jiġu ttestjati. Il-konsulent fis-saħħa pubblika Tanja Melillo li tkellmet ma' Net News fl-aħħar jiem spjegat kif l-eżerċizzju tal-contact tracing issa sar wieħed ferm diffiċli. Dan għaliex fil-waqt li meta konna bir-restrizzjonijiet il-persuna infettata kien ikollha kuntatt limitat ma' ftit persuni biss, issa li kulħadd reġa' beda jgħix ħajja normali, l-infettati qed jilħaq ikollhom kuntatt ma' ħafna persuni u bekk l-awtoritajiet qed ikollhom lista twila ħafna ta' kuntatti għal kull persuna li jirriżulta pożittiv.